Wara appelli ma jaqtaw xejn Sean Mifsud irnexxielu jiġbor biżżejjed flus sabiex ikun jista' jixtri idejn bioniċi. Bil-missier jgħid li ma jistax jistenna aktar sakemm ikun jista' mill-ġdid jerfa' liż-żewġ tibniet tiegħu. Ħajja Sean kienet inqalbet ta' taħt fuq mill-lejl għan-nar wara spiċċa jissielet tal-ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva u telef partijiet minn saqajhu idejh it-tnejn. Sempliċiment infezzjoni li qabdiet u waslet biex Sean jispiċċa bejn ħajja u mewt għal ġimagħtejn sħaħ. Dan wara l-pressjoni niżlitlu f'livelli inkwetanti ferm tant li spiċċa fil-periklu tal-mewt darbtejn. Sean irnexxielu jinkumbatti din l-infezzjoni iżda ħareġ minnha billi t-tobba kellhom inaħħulu parti minn idejhu saqajh it-tnejn sabiex ikunu jistgħu jsalvawlu ħajtu. Intant, is-soldat ta' 37 sena ħabbar li ġabbar madwar 200,000 euro wara l-poplu Malti u Awċi laqat talba li għamel Sean li majnuna waslet finqas minn ġimagħtejn wara l-appelli tiegħu. Permezz ta' dawn il-fondi, Sean se jkun jista' jixtri idejn bioniċi tal-aħħar teknoloġija sabiex ħajtu tersa repal dak li kien jaf qabel. Iżda, id-determinazzjoni ta' Sean ma taqafx hawn. Fil-fatt, issa qed jimmira li jkollu biżżejjed fondi sabiex ikun jista' jixtri wkoll saqajn artifiċjali minflok jiddependi biss mis-suġġi tar-roti li bħalissa qed jagħmel użu minnhom. Dan sabiex ma jkunx dipendenti wisq fuq il-qraba tiegħu. Minkejja dak kollu li għadda minnu, id-determinazzjoni u l-pożittività ta' Sean ma tbattix. Li ma determinazzjoni żgur mhux forsi li jġibha meta jaħseb fuq liedu.